Tul il-lejn ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd f'Paċeville seħ inċident li fih weġġaw 74 persuna. Il-każ seħħ ħabta tan-nofsija ta' filgħodu meta diversi żgħażagħ bdew ħerġin f'daqqa minn stabbiliment ta' divertiment bl-isem ta' Plus One, tant li kien hemm rassa kbira. Qatt mhux magħruf x'wassal għal dan għalkemm xhieda li tkellmu ma' One News qalu li fl-istabbiliment kien hemm rieħa qawwija ta' gass li minħabba fiha ma setgħux joqogħdu ġewwa. Kien għalhekk li għexieren ta' persuni provaw joħorġu mill-istabbiliment f'daqqa biex il-qluħ tat-tarġa ċeda u ħafna spiċċaw waqgħu mill-logħli għalfejn hemm stabbiliment ieħor. Jiena kont nieżel minn it-triq sejli id-dar u rajt ħafna rassa ta' nies u qed ġlieda bħal kif jiġri ħaġa normali saret. U ntfajt mal-ġempa u jiena eżatt kif wasalt eżatt qudiem hekk se hekk. Nara n-nies jaqgħu fuq it-taraġġ ta' warajja. Karl iddeskriva x-xena tal-biża' li ra meta nkisser il-puġġaman tal-ġieġ u waqgħu iż-żgħażagħ. Ħafna nies fuq xulxin, isu pajlab ta' nies. Nies ovvjament kienu għandu fuqha u dejjem il-ħġieġ kollu miksur. Kien hemm ħafna bouncers u il-pulizija kien diġà on site, ġifieri nimmaġna kien diġà ġara xi ħaġa. Bouncers blow jgħinu n-nies jitilgħu, n-nies kienu jisu pajlab ta' nies kbirek. Jeremy Kassar, persuna li kien vittma ta' dan l-inċident tant li kiser siequ, ikkonferma kif diversi persuni provaw joħorġu minħabba irwejja li kien hemm. Jiena il-riħa tal-gass ġammejta jiena ma tipo kifek li daħlu CID u hekk. Mbagħad kien rajt in-nies iżommu ħalqhom hekk u ħassejtu l-gass jien. Ma ħsibx li kien pepper spray ma għajnejja ma bdewx jaħarquni, ġast griżnejja bdew jaħarquni ħafna. Karl kompra jirrakkonta kif ra persuni mitlufin minn sensihom. Kif ikklirjat l-erja kien hawn kien nies mal-art ma jċaqalqux. Jien rajt tal-inqas li ta' minn nies mal-art wiċċhom mal-art ma jċaqalqux. Dwar dan il-każ u l-kundizzjoni medika tal-vittmi taw rendu kontu ukoll l-awtoritajiet tas-saħħa li fissru kif wara li ddaħlu l-isptar kien hemm żewġ tfajliet taħt l-età li kienu ċertifikati fil-periklu tal-mewt. Waħda minnhom qalbet tal-aħjar wara numru ta' sigħat. L-età tal-persuni li weġġaw kienet varja bejn 13 u 25 sena. 45 persuna ddaħlu l-isptar Mater Dei filwaqt li l-kumplament iddieħdu f'diversi ċentri tas-saħħa. Il-maġġoranza tagħhom sofrew tuħ u ksur. Il-konsulent tal-emerġenza tabib Konrad Bord spjega kif fuq il-post marru żewġ konsulenti. Jieħdu over ta' sitwazzjoni, jitqasmu il-pazjenti skont l-urġenza biex ikun nistgħu nipprioritizzaw l-ambulanzi u r-risorsi li jkollna bżonn l-isptar. Imma l-ewwel ħaġa li tissir huwa li jgħid isma' biex jissejjaħ major incident biex naraw kemm każijiet gravi biżejjed biex hemm issa biex titriggerja ċerta proċess l-isptar biex jitniżlu n-nies biex in-nies jiġu mid-dar eċetera. F'tal każ hekk seħħ. Il-persuni li baqgħu jinżammu fl-isptar Mater Dei jammontaw għal 16, 5 minn dawn għandhom inqas minn 16 sena. F'dan l-inċident saru 21 vjaġġ tal-ambulanza bl-ewwel pazjenta tiddaħħal l-isptar Mater Dei fis-sija u 28 minuta tal-ħadd filgħodu. Bilan li jkun hemm l-għajnuna meħtieġa s-sitwazzjoni li nqalet issejħu diversi persuni. Il-konsultanza tal-emerġenza kollha mbagħad dawk li kienu on call, ġifieri il-tobba pratikament kollha tal-mediċina, tal-kirurġija, tal-ortopedija, kollha niżlu l-emerġenza mill-consultant talment sal-junior doctors. Intant, is-Segretarju Parlamentari Chris Fern ħabbar li bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar ta' tnejn se jkun hemm offruta għajnuna psikjatrika għal min kien affettwat b'xi mod jew ieħor fl-inċident. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jċempel fuq 2545 4288.